Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ħabbar proposti li se jaraw żieda fiċ-Children's Allowance kif ukoll fl-in-work benefit. Din il-proposta hija waħda minn bosta mħabbrin bħala parti mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista bl-isem Int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna. Fil-fatt Dr. Abela ħabbar kif fuq leġislatura Gvern ġdid Laburista se jkun qed iżid mill-inqas 250 euro għal kull wilt fis-suppliment li jitħallas lil familji bidħul net ta' inqas minn 40,000 euro. Fuq leġislatura se nżidu b'aktar minn 250 euro għal kull wilt is-suppliment illi jitħallas lil familji li għandhom dħul annwu net minn 40,000 euro l-isfel. Sa dan it-tant l-investiment fl-in-work benefit se jissokta wkoll u dan kif il-Prim Ministru ħabbar kif ir-rata tal-in-work benefit se tiżdied mhux binqas minn 150 euro għal kull wilt tul il-5 snin li ġejjin lil dawk il-familji eligibbli għal benefiċċju. Se nkomplu wkoll ninvestu fl-in-work benefit billi fuq leġislatura nżidu ir-rati b'150 euro fuq kull wilt lil familji li jibbenefikaw u fil-każ ta' dak il-familji fejn inti għandek ġenitur wieħed biss li qed jaħdem, inżidu 100 euro addizzjonali biex inkunu għalhekk saħħaħna ir-rata ta' in-work benefit b'250 euro għal kull wilt. Dr. Abela ħabbar ukoll set ieħor ta' miżuri brabta mal-housing u l-għajnuna soċjali fejn intqal li se jkun hemm reviżjoni fl-iskema tal-benefiċċju relatat mas-sussidju fuq il-kirjiet. Ġie spjegat li dawk l-applikanti li wara reviżjoni ta' dħul kull sentejn ma jibqgħux eliġibbli għall-iskema minħabba li dħul tagħhom ikun żdied aktar mill-limitu stipulat se jingħataw inċentiv ta' tranzizzjoni biex ma jitilfux l-għajnuna minnu fih. Dawk l-applikanti illi wara li ssirilhom ir-reviżjoni jinstab illi qabżu l-massimu ta' dħul illi jintitolhom għal dan il-benefiċċju tal-kera, mhux ser inwaqfulhom aktar il-ħlas tal-benefiċċju f'daqqa imma fuq medda ta' sentejn. Għall-ewwel sena jibqgħu jirċievu nofs il-benefiċċju illi kienu intitolati għalih, jiġifieri il-benefiċċju oriġinali jitnaqqas b'50% u mbagħad fis-sena ta' wara dan il-benefiċċju jerġa' jitnaqqas b'25% oħra. Il-Prim Ministru sostna li din il-miżura għandha lan li tkompli saħħaħ il-mobilità soċjali u tħeġġeġ lil persuni avvanzaw ekonomikament mingħajr biża li jitilfu l-appoġġ kollu f'daqqa. U sostna li l-Gvern irid sistema ġusta li tgħin lin-nies jimxu l qudiem filwaqt li tkompli tagħti sostenn lil dawk li jkollhom bżonn l-għajnuna.